Bl-imqas tax-xahar fidejha l-President Mary Louise Colejro Pereka qatat toppu fl-iskola primarja tal-Imsida. Kienet ċena verament insolita li wriet il-kuraġġ ta' Valentina Marie Grech, studenta tal-primarja li pparteċipat fil-kampanja Dare with Your Hair. Kien hemm ħafna li bħal Valentina tawlu xarhom biex imbagħad tawh donazzjoni għal pazjenti morda bil-kanċer. Ix-xahar jintuża biex isiru parrokki. Il-maratona kienet organizzata mill-Kulleġġ Santa Teresa u ġabret lill-istudenti u ġenituri. L-idea kienet ta' Angela Grech li tifforma parti mill-Kunsill tal-Ġenituri tal-Iskola Primarja tal-Gżira. Jiena dan huwa xogħli, kull klijenta li tiġi b'xara twil f'moħħi jibdew għaddejjin kif ħan ikkonvinċiha ħataqtaw, kif ħan ikkonvinċiha ħataqtaw u minn hemm jew minn hawn. Bejn ikun hemm min jixtieq jaqtaw u bejn li allura speċi ta' ma jteżwella inti ħataqtaw għalfejn ħatarmih. Żommu għaw tant nies jistgħu jibbenefikaw minnu. 40 persuna offrit xara qabel il-maratona filwaqt li 33 tifla u ġenituri taw xarhom waqta. Ma kienitx l-ewwel darba li Valentina qatat xara l-karità, iżda l-ewwel darba li qatatilha xara il-President bħala qatt simboliku ta' tnedija tal-maratona. Għaxrit nara li tfal l-oħrajn ikunu happy bħalma jiena dadaqt xari biex l-oħrajn ikunu happy wkoll. Parrokka għal persuni li jibatu mill-kanċer tiswa mal-1,000 euro. Jeħtieġ bejn 20 u 30 toppu biex tinħoloq parrokka waħda. Bħalma jgħidu l-eżempju jkaxkar. Kien waħda issa ħataqta xarja il-mami tiegħi wkoll u ħeġġiġta wkoll u ħataqta xara l-istrina. Il-President qalet li l-iskejjel għandhom ikunu niċċa illi jitrażmettu il-valuri, valuri li jintirtu mill-ġenerazzjonijiet ta' qabel u li m'għandhomx jittieħdu bħala ovvji.